jistaqsi kull nhar ta' ġimgħa fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. L-Aġenzija Żgħażagħ organizzat il-konferenza annwali Asking Youth Organization li ġġib flimkien l-laqdiet taż-żgħażagħ sabiex jitkellmu dwar il-ħidma sewja tagħhom. Konferenza li għaliha attendew numru sabiħ ta' laqdiet ta' żgħażagħ minn oqsma differenti tal-ħajja u li fiha ġie mniedi is-Self-Assessment Tool for Quality Work with Young People by Youth Organization. Il-manager fih dan l-Aġenzija Żgħażagħ, Marija Borġ, spjegat li dan id-dokument se jservi ta' għodda ġdida li permezz tiegħu l-laqdiet jirriflettu dwar il-ħidma tagħhom u s-servizzi sewja li huma jagħtu liż-żgħażagħ. Self-assessment tool sabiex laqdiet taż-żgħażagħ jevalwaw huma stess il-ħidma tagħhom maż-żgħażagħ. Għalfejn huwa importanti dan id-dokument huwa għodda li permezz tiegħu qed jagħti framework qed jagħti metodu kif laqdiet taż-żgħażagħ jistgħu jevalwaw ix-xogħol tagħhom maż-żgħażagħ. Eżattament jevalwaw il-kwalità tax-xogħol tagħhom maż-żgħażagħ. Id-dokument inħareġ wara li fl-istess konferenza is-sena li għaddiet tqajjem il-punt dwar il-valur tal-kwalità li qed tingħata mill-laqdiet taż-żgħażagħ. Sena li għaddiet f'din l-istess konferenza tkellimna dwar x'inhi l-kwalità fil-ħidma maż-żgħażagħ. Hemmhekk ħareġ ħafna l-bżonn li niffukaw fuq li nagħtu valur il-kwalità tal-ħidma maż-żgħażagħ kif ukoll nagħtu gwida ta' x'tista' tkun din il-kwalità li nistgħu nitkellmu fuqha dwar il-ħidma maż-żgħażagħ. Waqt l-istess konferenza ġie mniedi wkoll id-direttorju għall-laqdiet taż-żgħażagħ, riżorsa importanti oħra għal żgħażagħ, ġenituri, edukaturi u professjonisti oħra li jaħdmu maż-żgħażagħ bħal youth workers. Dan id-direttorju għandu jiffaċilita r-relazzjoni bejn laqdiet taż-żgħażagħ u jgħin il-kollaborazzjoni ta' bejniethom. Waqt din il-konferenza ħareġ ukoll l-impenn b'saħħtu li għandu dan il-gvern li kompla jinvesti fit-tisħiħ ta' firxa ta' għajnuniet għal laqdiet taż-żgħażagħ, fosthom fondi b'riżorsi oħrajn kif ukoll b'informazzjoni li tkun immirata li tajn lil laqdiet iwettqu l-ħidma tagħhom b'mod effettiv.